Bid-daqqiet tal-mazza teluf ta' persuni 30 sen ilu twaqqa darba l-dejjem il-ħajt ta' Berlin, il-barriera li kienet qed tifret lil vant mill-punent tal-kapitali Ġermaniża. Il-ħajt tal-konkrit inbena wara t-tieni gwerra dinjija biex iwaqqaf lin-nies tal-vant milli jiċċaqalqu lejn il-punent ta' Berlin. L-Vant kien okkupat mill-Unjoni Sovjetika, filwaqt li n-naħa l-oħra tal-ħajt kienet jitmexxa minn awtoritajiet demokratiċi tal-punent. Dan il-ħajt ra l-imwiet xiren ta' persuni li pruvaw jaħarbu minn naħa l-oħra biex isibu ħajja aħjar, kif il-forzi tal-Vant kienu ordnati biex jiftħu n-nar fuq kull min qed jipprova jaqsam il-ħajt. Iżda kien id-9 ta' Novembru tal-1989 li kelliema l-Istat Sovjetiku quddiem eluf ta' nies ħabbar li l-ħajt li kienet jifret miljuni ta' nies kien ser jinfetaħ f'dik il-lejla stess. Aħbar nitlaqat b'ċabċib, għajat ferħ u ċelebrazzjonijiet kbar fil-kapitali Ġermaniża. Biex titfakkar din il-ġraja ferm importanti fl-istorja tad-dinja, f'dar l-Ewropa f'Malta, it-telet konferenza li fiha ġew diskussi diversi elementi li ħarġu minn din il-ġraja. F'kumment ma' One News l-ambaxxatur Ġermaniż għal Malta għal kif jiftakar dik il-ġurnata qisu il-bieraħ. It was totally overwhelming, something we hadn't expected, and it was peaceful. The demonstrators were peaceful, but also the security forces kept their discipline, so nobody was hurt. And then the security people just realized they stood no chance, and they opened the gate, and West Berlin was flooded with East Berliners, and people were drinking champagne and embracing each other in the streets, and this will always remain on my mind as one of the most wonderful days in our recent history. Minnaħa tiegħu Ġesmond Saliba, l-organizzatur ta' din il-konferenza, spjega kif illum il-ġurnata xorta waħda baqa' ħitan metaforiċi li rridu naraw kif nelbuhom. Ħitan metaforiċi jew ħitan reali illi rridu naraw kif nelbu biex flimkien naħdmu u nagħtu komplu ħajja lejn il-proġett Ewropew. L-istorja tirrepeti ruħha, nittamaw li l-istorja tirrepeti ruħha fuq l-aspetti pożittivi tagħha biss. Preżenti għal din il-konferenza l-President ta' Malta George Vella għal kif jiftakar b'mod ċar din il-ġraja li seħħet 30 sen ilu u kif bidlet ix-xena politika mill-lejl għan-nar għal kif irridu naraw li lum il-ġurnata ma nibnux ħitan simili. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.